Is-suwa ċara aktar minn qatt qabel. Il-korruzzjoni f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin komplet tiżdied. U din il-korruzzjoni waslet biex issa pajjiżna kiseb riżultati umiljanti u fost l-ar minn madwar id-dinja kollha. Dan hekk kif il-gvern niżżel lil Malta 10 postijiet biex ninsabu fil-65 post fl-indiċi ta' trasparenza internazzjonali dwar il-korruzzjoni. Skont dan l-indiċi, s-sena l-oħra spiċċajna bi-skor ta' 46% bir-rapporti semmi fost l-oħrajn id-dil fraudolenti tal-isptarijiet bħala l-iktar kwistjoni xokkanti għal pajjiż. Dan ifisser li Malta tinsab fl-istess post bħal Kuwait, il-Montenegro u r-Rumanija. L-unika żewġ pajjiżi Ewropej li ġew klassifikati qar minn Malta jkunu l-Bulgarija u l-Ungerija li hu l-iktar pajjiż korrott. Dan l-indiċi kejjel il-perċezzjoni tal-korruzzjoni fis-settur pubbliku f'180 pajjiż madwar id-dinja u fost l-oħrajn ikejjel it-tixħim u anke l-konnessjonijiet li l-politiċi jużaw biex jirbħu xi kuntratti. Dan l-indiċi ma jkejjilx il-ħasil tal-flus u lanqas l-irwol tas-settur privat biex jiffaċilita l-korruzzjoni. Madankollu l-indiċi internazzjonali ta' trasparenza dwar il-korruzzjoni wera li kien hemm korruzzjoni sistematika f'bosta pajjiżi flimkien ma' nuqqas infurzar u lakuni fis-sistema legali. Interessanti l-fatt però li dan ir-rapport iddiskriva statna ta' dritt f'Malta bħala waħda fi stat ta' degradazzjoni u tefa' dawn fuq l-akkużi kriminali li qed jiffaċċja l-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar id-dil fraudolenti tal-isptarijiet. Dan l-indiċi indika kif l-ogħla uffiċjali ta' Malta abbużaw mill-poter tagħhom biex jibbenefikaw huma personalment u għalhekk poġġew is-saħħa tal-pubbliku f'riskju. Bir-rapport stess ifakkar kif Muscat flimkien ma' numru ta' ex-ministri u uffiċjali bħalissa jiffaċċjaw akkużi kriminali relatati ma' korruzzjoni. Intqal ukoll li dan id-dil sewa lil poplu tal-inqas 300 u 500 miljun euro li jingħataw lil Vitals Global Healthcare, kumpanija li ma kellha l-ebda esperjenza fis-settur tas-saħħa.